Minkejja li l-involut fl-istrutturi varji tal-partit tal dawn l-aħħar 25 sena, Robert Cutajar se jkun qed jirves l-għadba tal-bini tal-Parlament bħala deputat għall-ewwel darba fis-6 ta' April. Huwa jemmel li l-għażla li saret fid-10 ta' Marzu għandha twassal il-partit biex jifhem il-messaġġ wara din id-deċiżjoni u janalizza l-iżbalji li saru. Tkellem magħna dwar kif jemmel li għandu jsir il-proċess ta' tiġdid fih dan il-Partit Nazzjonalista. Din mhix l-ewwel darba li se jsir it-tiġdid u jiena ninsab konvint li bil-għaqal, bil-mod, mhux bl-għaġla, bil-ħsieb, mhux b'sentimenti ta' qalb. Imma nużaw moħħna jiena konvint li iva il-Partit Nazzjonalista joħroġ bl-unuri. Huwa jemmel li anke mill-bankijiet tal-Oppożizzjoni il-Partit Nazzjonalista se jkun qed juri serjetà. Jiena nemmen li l-Partit Nazzjonalista għandu l-ingredjenti kollha biex wara li biddilna l-pajjiż ukoll mill-aspetti kollha ta' kif pajjiż jimxi l qudiem jiena naħseb ukoll li għandna nkunu oppożizzjoni serja u nbidlu verament il-kunċett ta' oppożizzjoni serja xi ħaġa li kellna nieqsa f'pajjiżna għal diversi snin. L-esperjenza ta' Robert Cutajar fih dan il-Partit Nazzjonalista bdiet minn membru fil-Kumitat Lokali tal-Mellieħa sal-kariga ta' sindku ta' din il-lokalità. Kif iħares lejn is-sem tiegħu fil-Parlament issa li ġie elett bħala deputat? Issa li noħroġ mill-fosqa lokali biex allura nifrex aktar fuq iktar linja distrettwali. Jiena ovvjament ġej mill-lokalità tal-Mellieħa, però ovvjament issa responsabilità tinfirex fuq San Pawlu fuq in-Naxxar tibqa' viċin in-nies. Fil-ħidma tiegħu Robert Cutajar ħadem mill-qrib ma' Lawrence Gonzi għal 15-il sena sħaħ. Huwa jqis ruħu privileġġjat li ħadem mill-qrib ma' Lawrence Gonzi u juża kliem pożittiv ħafna dwar din l-esperjenza. Privileġġjat li ħdimt ma' raġel u fil-veru sens tal-kelma raġel fit-tajjeb u fil-ħażin, raġel fir-rebħ u fit-telf, raġel fil-bnazzi u raġel fil-maltemp. Robert Cutajar jemmen bisħieħ li s-sigriet ta' politiku tajjeb huwa dak li jibqa' viċin in-nies sa mill-ewwel jum ta' wara l-elezzjoni. Huwa sostna li se jibqa' impenjat li jibqa' jaħdem qrib in-nies biex jirritorna lura l-fiduċja li huma wrew fih bil-vot tagħhom.